Bost artisti moderni u kontemporanji Maltin u x-xogħlijiet tagħhom ingħataw ġieħ permezz ta' projezzjonijiet viżwali fuq il-faċċata tal-Kavallier ta' San Ġakbu fil-lejl tal-Ġimgħa. Din il-projezzjoni bl-isem Jumpstart and Incomplete Timeline kienet waħda mill-attivitajiet tal-MICAS Summer Collection. Lan ta' dan il-proġett huwa li jiġu esposti b'mod viżwali x-xogħlijiet tal-Artisti Maltin li taw kontribut fl-iżvilupp tax-xena tal-arti kontemporanja f'pajjiżna f'kuntrast mal-avvenimenti nazzjonali u internazzjonali li seħħew fl-istess żmien. Waqt konferenza stampa l-kuraturi Katja Mikallef u Giorgina Portelli saħqu kif il-projezzjonijiet jesploraw il-mixja tal-arti mill-ewwel dera ta' Malta fil-Bjennale ta' Venezja fl-1958 sal-parteċipazzjoni b'Homo Melitensis fl-2017. Il-kuratriċi tal-arti kontemporanja u l-kap tal-esibizzjoni tas-sajf tar-Royal Academy of Arts f'Londra Edith Deveny ukoll tefeddaw fuq l-importanza li tkun iddokumentata l-arti kontemporanja u kif dan jgħin l-istoriċi tal-arti, l-arkivisti u l-kuraturi tal-lum. I'm talking about my experience of contemporary art and modern art and curating exhibitions and how the archiving and gathering of information on artists' work is vital to what we do. Waqt it-tnedija uffiċjali tal-proġett l-uffiċjal kap eżekuttiv tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Catherine Tabone, qalet li inizjattivi bħal dawn ikomplu jvarjaw il-kultura fil-belt u jagħmluha iżjed aċċessibbli. Il-Ministru Owen Bonnici saħaq kif wieħed mill-objettivi tal-MICAS huwa li jkun hemm marfin pubbliku usa dwar it-tifsir tal-arti viżiva fil-ħajja kontemporanja. Iċ-ċelebrazzjoni sajfija tal-MICAS qed tkun organizzata b'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta u b'appoġġ ta' Heritage Malta u spazju kreattiv. Jumpstart and Incomplete Timeline se tkun projettata wkoll fuq Forti Sant'Angelo sa 19 ta' Lulju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.